Enerġetiku joffri kumpanija u uniku. Il-kelb tal-kaċċa ta' Malta huwa uniku għal din l-arċ kikna wara li saru numru ta' testijiet biex jikkonfermaw dan il-fatt. Kienu l-kavalleri li l-ewwel innutaw li l-kelb tal-kaċċa jaf huwa razza partikolari għal pajjiżna. Iżda riċentament dan ġie konfermat grazzi għall-ħidma tal-klabb Klieb tal-Kaċċa f'kollaborazzjoni mal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti. Iċ-ċermen ta' dan il-klabb James Gallia spjegalna x'hemm daqstan speċjali dwar din ir-razza. Hija breed partikolari għal Malta u hija adattata għal terren tagħna. Li fossom l-iktar postijiet li għanna u maċari bħafna ġebel u pjante osra u xewk. Jintużaw għal kaċċa hija razza friendly ħafna, però wkoll li tista tagħmel guarding għal familja. Għandhom bżonn l-eżerċissju bħal kull kelb tal-kaċċa u hija relattivament faċli biex iżomma. Il-pass li jmiss huwa li din ir-razza tiġi rikonoxxuta fuq skala internazzjonali. F'daw l-aħħar snin flimkien mal-Federazzjoni Kaċċaturi nedejna programm biex nissalvagwardjaw din ir-razza fejn il-bidu kien fejn identifikajna li veru din hija r-razza hija homogenja u ġenetikament korretta u hija partikolari għal Malta. U koll issa bdejna t-tieni fażi fejn irridu nirrikonoxxu din ir-razza wkoll fuq livell internazzjonali mal-Federazzjoni Internazzjonali taċ-Ċinofilija. Dan il-kelb partikolari huwa l-akbar ħabib tal-kaċċatur Malti u għal daqstant tkellimna ma' Lukas Mikallef, il-President tal-FKNK, u spjegalna kemm hu importanti li nsiru nafu aktar dwar din l-ispeċi biex il-kaċċatur ikollu aktar informazzjoni għad-dispożizzjoni tiegħu dwar il-kollega tiegħu fuq erba' saqajn. Gburin li qed nagħmlu din l-inizjattiva, llum il-ġurnata għandna l-klab kieb ta' kaċċa ta' Malta li qed jaħdem ferm ġmielu. U żgur li fl-aħħar mill-aħħar il-kelb ta' kaċċa ta' Malta li huwa l-awżiljarju tistatejt ta' kull kaċċatur li jżomm minna kumpanija waqt li nkunu fl-ambjent naturali huwa ferm importanti aktar li nissalvagwardjaw u nippromovu dak li huwa Malti. L-FKNK tappella li l-kull min għandu kelb tal-kaċċa Malti biex jagħmel kuntatt mal-Federazzjoni ħalli jkompli jikber l-arfin dwar dan il-kelb Malti.